Millin as il-persuna in u zewt soldati ndarbu darbu fattak terroristiku fil-mali. Kmini fil, fil odurġi l armati daħlu fil-Lukanda Redison Blue fil-belt kapitali tal-pajis Afrikan fejn ħatfu 170 nostaċ fostom ħaddema tal-istess Lukanda. Waraħdax il-sijata taqbid bejn l-estremisti zlamiċi u l-forzi speċjali l-ostaġi kollha kienu meħlusa. Fos dawk rapportati mejta M. Jeffrey Diodon, membru tal-Parlament tal-Reġjun tal ta' wallonia fil-Belġju. Il-Lukanda li fija madwar design kamra ja popolari ma' negozzjanti u l-ekwipaċ tal-linji tal-ajru internazjonali. Aġenzijiet tal aħbarijiet mi madwar id-dinja rapportaw li l-ġihadisti daħlu fil-Lukanda u stemaw jisparaw fil-kurutur. Dan fil-waqt li bdew jajtu Allahu akbar. Kien rapportatu kol l-estremisti hel suħut mill ostadġi wara li dawn u rewom li għafu sew il-Koran tant li kwa xie versi minnu. L-Ambasġata tal-Istat Uniti fil-Mali kienet min tal ewwel li konfermat l-attak, kellema l-Ambasġata heġġeċ l-Amerikani li jinsabu fil-Mali biex jibqaw ġewwa u tatjaw li rabatom. L-Ambasġata ċiniza u sorsi qrib il-Presidenza franċiza konfermaw li fost l-ostagġi k'nemmu kol-ċittadini ta' pajizom. Dan, għat li rapport internazjonali konfermaw li l-ostagġi ġejjin min 14 il pajiz fostom il-Germania, Spagna u Russija. Da l attakki segwi dak li seħfa wissu li għadda meta fil-malin atlu 13 il-persuna fostom ħames ħaddima ta' nazjonijiet mauda mill-estremisti izlamiċi. Intan terroristi affiljati mal-grupp militanti għal għajeda assumew responsabilta għal dak li seħ. Dan waqt li għetkun eliminata l-possibilta ta' xe tip ta' konnessjoni mal-attakki mdemija f-pariġi f-tita milu.